Għaddej ġmielu x-xogħol fuq Ġnien Duminku Mintoff li b'investiment ta' 700,000 euro mistennijati ġdid li lokalità ta' raħal ġdid. Dan fl-istess waqt li jservi bħala rimedju għall-arar fl-istess żona fejn l-ilma tax-xita mistenni jmur f'ġibjun mibni apposta illi jasam għal 250,000 litru. Il-ġnien li ilu mibni 40 sena qed isirlu xogħol ta' tisbieħ li jinkludi bankijiet u fanali ġodda. Fost l-attrazzjonijiet ewlenin se jkun hemm pond bl-ilma naturali u ġonna b'xita ta' fjuri kuluriti. Bilan li jindirizza nuqqasijiet tal-passat, Ġnien Duminku Mintoff se jkun mammar b'dawl adekwat biex jonqsu l-abbużi li kienet ikun hemm bil-lejl. Dan il-ġnien jaħseb ukoll għal żona rikreattiva Ix-Xogħol fejn minn barra numru ta' tagħmir kreattiv se jkun hemm ukoll karatteristika interattiva bl-ilma għat-tfal. Biex dan il-ġnien mhux biss huwa ħolqa minn katina ta' proġetti maħsuba għar-riġenerazzjoni tan-naħa t'isfel ta' Malta, iżda b'faċilitajiet moderni u state of the art, Ġnien Duminku Mintoff se jkun ġnien li b'karatteristiċi innovattivi u tagħmir kreattiv se jkun jista' jitgawda mill-familja kollha.